Mela, il-tqajna u l-lum f'din il-ġurnata sabiħa kollha xemx. L-ewwel nett insellem lil min xtaqni nidħol ġo katakombi, imma mhux tal-li ma dħalx tal-li ġejt hawn fl-ofsinhar fid-dawl tax-xemx, imma insomma insellem lil kulħadd. Illum it-8 ta' Settembru ġurnata għażiża għalina l-Maltin, mhux biss għaliex hija s-solennità ta' twelid ta' Omna Marija Santissima, imma hija wkoll festa nazzjonali. Aħna għandna tliet ommijiet, tlieta. L-om naturali tagħna tad-demm u l-laħam. Dik li ġarritek għal 9 xhur ġo ġufa. U aħjar minn ommok ma ssibx. It-tieni jom hija il-patrija tiegħek Malta u t-tielet om x'inhi? Omna Marija Santissima li llum qed nagħmlu il-festa ta' twelid tagħha. Aħna li nafu l-istorja l-ġrajiet ta' Malta. Aħna nafu li bħallum 454 sena ilu il-Maltin ferħu għax wara li ċarxu demmhom lil dal-pajjiż lil din l-art li tatna isimha lil din l-art ħelwa iddefendewha. U għalhekk għal bosta snin illum kien il-jum nazzjonali tagħna. 3 ijiem ilu kien hawn ċelebrazzjoni ta' dan il-jum. Ġew il-kbarat kollha tal-pajjiż, kulħadd illamtat u sabiħ qishom jien hekk. Għadu hawnhekk biċ-ċerimonji kollha sewwa jagħmlu da aħna rriduh kbir dal-jum. Imma d-diskors ewlieni min għamlu dikinhar? Dr. Abdallah Kablan. Asu Malti dak illi l-antenati tiegħu sekli ilu sparaw il-balal fuq l-antenati tagħkom. Dak ġie jagħmlu d-diskors. U l-kbarat li kien hawn qudiemu ħadd ma merieħ u kulħadd ċabċablu. Imma l-agħar ħaġa hija din. Għax da ġej minn Barberija bħalhom sewwa, għax dan as-soldati ma kinux toroq biss, dan kellhom mill-Maghreb kienu s-soldati wkoll li ġabu magħhom it-toroq fl-assedju biex taqgħad da x'inhu dak jekk tfittex fuqu. Qed jgħallem l-università il-banking u l-finance. Dak illi organizza is-summit tad-Delta biex inżidu iżjed il-betting, biex inżidu iżjed il-gaming. Dak illi kien imqabbad biex ifittex fejn marru l-flus ta' Gaddafi għax hu minn Miżurata u r-rewwix ta' minn hemm bdiet. U qal li ma kienx sabhom qal. Issa ma nafx jien da għax mill-website tagħhom da jivvinta l-algoritm saqqasna f'ngħida tal-finanzi u jagħti l-pariri. Għax dana ħafna mill-flus ta' Gaddafi taħt imneħirna qegħdin hawn Malta. Biċċa minnhom fil-Bank of Valletta qegħdin daw. Imma insomma dik ma nidħolx fija. Imma ra kif spiċċajna Malta. L-assedju l-kbir, id-diskors jagħmlu da. U nċaw xpulu. Mela missirijietna ddefendew lil dal-pajjiż hekk. U spiċċajna hekk għaliex? Għax l-ewwel kmandament tagħna
m'għadux jingħu Alla sidek ma jkollokx Alla ieħor għajrek. Imma x'sar l-ewwel kmandament? Il-finance l-ewwel, il-flus l-ewwel, mela allura d-diskors iġibu wieħed li ħajġib iżjed flus. Biex minħabba fiha din l-industrija, dak żagħżugħ, biex jixtru dar irridu jissalbu sa 65 sena dejn. U wara li jifdu d-dejn, jekk ikollhom il-pensjoni, ikunu xtraw toqba. U bil-konkos li qed jibnew illum bih li jservi bis 30 sena, ġiġa jkollhom isewwuh. Dik li ġabet l-ekonomija tal-finance. U x'qal da? Dr. Abdallah x'qal 30 ilu da. Il-kisbit ta' Malta kienu tal-assedju. Bħal kisbit li ġibna aħna, issa fil-finanzi jekk kisbiet daw, u ma fem xejn mill-assedju, ma fem xejn. Għax dak li għat il-Maltin mal-kavallieri 450 sena ilu, mhux il-finance kien, imma l-fidi li għadithom, dak li għadithom, mela l-finanzi. Għax jgħidilna l-istoriku tal-kavallieri Giacomo Bosio, hemm minnhom bdew jittentawhom lill-Maltin meta kienu jattakkaw Sant'Iermu għax il-Maltin kienu jitħattu l-istess lingwa bħal tagħhom intom għalfejn qed tiġġieldu għal dal-kavallieri mill-Ewropa. Ejjew magħna, l-istess lingwa tagħkom ħadgawdu magħna. Mela l-għaqda il-kollha li għaqdithom bejniethom x'kienet? Ir-reliġjon. Mela kif qed jgħidu? Ma tiegħu reliġjon ukoll. Għax tiegħu ir-reliġjon tal-finanzi ta' daw. U din li rvinat Malta u din li rridu nifhmu kemm qed isir paroli u diskors fuq l-immigrazzjoni illegali. L-immigrazzjoni illegali ma teżistix. Għax daw wara 4 tiġmieħ 5 ituhom il-karti. Imorru l-Italja raġa' jiġijaw u kollox legali. Il-problema tal-immigrazzjoni mhix l-immigrazzjoni illegali, imma l-immigrazzjoni legali. Marru Identity Malta. Kuljum, kulħadd jinkiteb. U aħna ġejna barranin f'pajjiżna. Konna nkantaw mitna ta' xejn, mitna l-barrani, imnejn sa fejn. X'sar minnu dat diskors patriottiku, x'sar minnu. Issa nistgħu nibdluh il-lyrics tad-diska u nġibuha mitna ta' xejn, mitna l-finance li jrid Abdallah. Li dak x'inhu dak x'ismu dak il-Kustus Silvio? Il-misluta tiegħu għax naħseb daw it-tip ta' nies qed imexxu. Da li qed imexxu. Għax din mhux vera immigrazzjoni u toqgħodux paċku ħafna ta' kontra s-Suwed mhux sew għax dawk xbija ta' Alla. Dawk. Anka l-Lut xbija ta' Alla. Morru għal-Brimba mhux għall-Aqbuta. Għal-Brimba morru għax din mhux veru immigrazzjoni, din oppressjoni. Din l-immigranti li qed jiġu dak mhux immigranti, l-immigranti kienu bħal meta aħna l-Malti. Morna l-Awstralja, il-Kanada, l-Amerika, jien għandi ħija l-Awstralja, tsiju l-Ingilterra, tsiju l-ieħor il-Kanada, il-kuġin Sacramento, Kalifornja. U dejjem jgħidu li naqra sawħa tiqbem, aħna ġejna niesaw. Dik hija veru immigrazzjoni, jgħidu hemm Maltin, l-Awstralja żed milli hawn. U aħseb veru. Il-barranin li qed jiġu hawn. Għaxiex qed jiġu hawn dawn. Hemm żewġ tipi ta' barranin, dawk li jkollhom jgħixu 5 ġo garax, bloki wieħed. U dik mhijiex immigrazzjoni, dik hija oppressjoni. U hemm l-immigranti l-oħrajn daw tal-gaming, daw tal-betting, illi qed jiġu hawn minħabba l-5% taxxa. Capital Corporate Tax jew x'inhi. Biex jevadu t-taxxa li jridu jħallsu pajjiżhom.
dik solidarjetà Ewropea, imbasta mbagħad bdu u mpaxxu fuq is-saltna ta' dritt, inti għandek il-wix titkellem fuq is-saltna ta' dritt. Meta inti vvintajt sistema ta' sassazzjoni li kumpanija barranija tiġi hawn ħalli ma tħallas ta' barra, aħna qed nisirqu mis-senduq tal-gvernijiet tal-pajjiżi Ewropej. Fejn is-solidarjetà Ewropea? Mhux tab xejn is-sitta li kellna kienu David Kaza. L-oħra dik il-mara x'isem Mezzola? Komodini. Le, il-Fartas li muda. Francis Sambitzin, insomma u l-oħrajn. Ingħaqdu mal-Labor daw. Meta ġie kien hemm riżoluzzjoni dwar jekk Malta hijiex paradiżo fiskali jew le, jekk hix tax haven jew le, għax l-ewwel il-Pappa u mbagħad l-Pappa l-ewwel il-flus. L-ewwel mandament qed niksru aħna, ma jkollokx Alla ieħor ajri qed niksru 7 mandament la tisrax. U l-10 mandament tixtieqx ħwejjex tal-oħrajn. Mela t-taxxa li suppost jieħdu l-gvernijiet l-oħrajn. Qed noħdu naqra aħna, huma jiffrankawha, evażjoni tat-taxxa organizzata. Dini l-ekonomija tagħna tad-duħħan. U taf kemm tispiċċa malajr din kif jagħmlulek it-tax harmonization, hekk, tuf kif iddub din. Għaliex bejn il-ħallelin m'hemmx xriek, m'hemmx ħbiberija. Darba kien ħareġ film. Quentin Tarantino tiftakruh kien jismu Reservoir Dogs ta' 7 kriminali illi għamlu serqa kbira. Sewa? U min qabbadhom fis-serqa qalulhom hemm wieħed minnkom spjun. Imma ma qalulhomx min kien. X'għamlu daw? Attaw li xulxin. Dak li għamlu. Bħal famuża serqa tat-tarsna. U wara l-ofsinhar imma. Dak norqod. Għax jien sirt fader biex ma bbatix, ta' allura wara l-ofsinhar norqod. X'għamlu daw? Kixfu lil xulxin. Kixfu lil xulxin daw. U hekk sa jagħmlulna l-Ewropa ġiġa bdew dik tal-Bitcoin ġiġa froġa għax telqu. Fuq tal-gaming ġiġa tiberra għax sejrin Barcellona u Malaga u din għalli tal-Corriere della Sera ta'. Jiġifieri l-ekonomija tagħna d-duħħan għax ibbażata fuq is-ser. Ifhmuha il-problema mhijiex l-immigrazzjoni. Mhijiex dik, toqgħodux tinħlew fuqha, attakkaw il-brimba mhux laqbuta. Dik tridu tattakkaw. U mhux inbilli il-President din jmissu jisma' Annunzju fil-każ naqilbu Taljan. Sejjer issa Ruma, għax daq sejjer jew ġimgħa jew ġimgħatejn oħra sejjer Ruma, u ħajiltaqa' mal-Papa u 99% naqta' rasi. Sa jistieden lill-Papa biex jiġi hawn. U jagħmlu bħal meta marru Lampedusa kien mar hemmhekk. Mbagħad iġibuh Kastelja, nieħdu ritratt fejn dak il-monument fl-Ispagetta. Hemmhekk. U mbagħad ir-ritratt buli hu għall-elezzjoni, dak mhux għalhekk sejjer hemm. Għalhekk hu. Mela ħbieb biex nagħlaq għax ilni ngħid. Morru għall-Brimba u mhux laqbuta. U bħalma missirijietna afdaw fomna Marija Santissima, anka intom tridu tafdaw fiha. Għax bis-saħħa tagħha ta' dembu twil tisqulu rasu. U dak naħseb li għandha bżonn Malta bħalissa eżorċiżmu kbir. Biex d-demonju kollha li ġew dal-istrutturu kollha tad-dnub li vvintajna f'isem l-ekonomija jitneħħew. U wara 7 snin ta' ġid
jiġu 7 snin tal-aks ta' 2013 kienet l-elezzjoni 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, dis-sena 20. Min ibiħruħu lil ta' dembu twil wara 7 snin jgħidlu ġej għal ruħek jien. Lesti ruħek, issa tajtulek il-ġejt issa l-miegħi. Għax hekk spiċċajna Malta. Bena l-passaporti, bena ċ-ċittadinanza, kollox għal-flus, l-alla għal-flus, u r-religju et patria ġiet. Religju et pekunja, pekunja flus. Dak li ġejna. Mela viva Malta, viva Maria Bambina, u viva din l-art ħelwa li tatna isimha. Grazie.